Il-fatt li x-xogħol f'Santa Luċija baqa' għaddej qisu xejn mhu xejn minkejja s-sejbiet arkeoloġiċi li nstabu fil-qrib qed iqajjem tħassib li se ssir ħsara irreparabbli. Dan għaliex minkejja l-assigurazzjonijiet li x-xogħol f'Santa Luċija qed isir b'reqqa kbira, is-sibt minn sbieħ il-jum beda għaddej xogħol ta' tħaffir b'ġiger. Iżda f'risposta lil Net News il-Ministru jinborġ ftit li xejn der imħasseb minn dak li għaddej u r-riskju li dan is-sit storiku issirlu l-ħsara. Iżda kien aktar iffukat li l-proġett jibqa' għaddej. M'għandix dubju li Infrastructure Malta u s-Sovrantendenza tal-Patrimonju Nazzjonali qed jagħmlu dak kollu illi huwa meħtieġ sabiex jissalvagwardjaw il-Patrimonju Nazzjonali, il-fdalijiet storiċi li forsi jista' jkun hemm u fl-istess ħin niżguraw li dan il-proġett daqstant importanti jsiru wkoll. Jinborġ għamel din id-dikjarazzjoni wara konferenza tal-aħbarijiet oħra minn sensiela li qed jorganizza waħda kull ftit jiem. Din id-darba u kien fil-Birzabbuġa Sailing Club fejn attenda l-inaugurazzjoni ta' donazzjoni ta' żewġ muturi għar-ribs tal-klabb, waħda minnhom b'donazzjoni mill-privat. Imma minflok spiċċa jisma' kif dan il-klabb jinsab bla faċilitajiet. Fost dawn is-slipway infarka li tfal u l-membri tal-klabb ikollhom jużaw biex iniżlu d-dajjes tagħhom b'riskju li jweġġaw jew jagħmlu ħsara. Anke proġett imwiegħed biex tinbidel din is-slipway iżda li għadu ma bediex jinjora l-bżonnijiet ta' dan il-klabb. Tantu hekk li l-uffiċjali tal-klabb qalu li bis-slipway rinnovata jew le, id-dajjes tagħhom xorta jistgħu jibqgħu jmissu l-qiegħ u sserilhom il-ħsara. Dan ifisser li l-membri tal-klabb se jkollhom jibqgħu jinżlu minn fuq ir-ramel kif jagħmlu sal-lum b'detriment għall-għawwiema. Sitwazzjoni li qed iddaħħalhom fi kwistjonijiet ma' dawk li jużaw il-bajja. Uffiċjali tal-klabb spiċċaw jitkarbu wkoll l-uffiċjali tat Transport Malta li kienu preżenti għall konferenza tal-aħbarijiet biex jagħmlu iktar infurzar hekk kif din is-slipway spiss tispiċċa mblukkata mill-karozzi u l-karrijiet tad-dajjes.